ħadd ma weġġa wara li rik ta' żejt miel fuq il-ġemp tiegħu. L-inċident seħħ għal ħabta ta' sija u kwart tal-ġimgħa wara nofsinhar fid-dok numru 6 fit-Tarzna ta' Palumbo. Għal xi raġuni scaffolding li kien armat madwar waħda mis-saqajn tar-rik ta' żejt bl-isem ta' Nobile Paul Romano iġġarraf. Dan wassal biex ir-rik ta' żejt ixxaqleb fuq naħa minnhom. Dak il-ħin il-maġġoranza tal-ħaddiema ma kinux qegħdin jaħdmu għaliex kienu waqt il-ħin tal-break. B'dawk li kienu fuq ir-rig niżlu minnu fih hekk kif ħassewh qed jinqaleb. Għall-ewwel kien hemm il-biża' li kien hemm madwar 4 ħaddiema neqsin. Waqt li bdiet tfittxija għalihom wara li sejħu kollha fuq id-dok irriżulta li l-ħaddiema kollha li kienu xogħol kollha kienu hemm. Persuni li nsertaw fuq in-naħa tal-isla irrakkontaw lil One News illi fħin minnhom semgħu ħsejjeż kbar ta' ħadid jaqa' u malli ittawlu għal fuq it-Tarzna raw ir-rik ta' żejt jiżżerżaq fuq naħa minnhom. Dak il-ħin daqet ukoll l-alarm tas-sigurtà tat-Tarzna fejn fuq il-post waslu mill-ewwel numru ta' ambulanzi, membri tal-Protezzjoni Ċivili u anke pulizija. Nifhmu li l-membri tal-Protezzjoni Ċivili jinsabu għaddejjin b'operazzjoni sabiex jippumpjaw l-ilma il-barra mir-rik ta' żejt sabiex dan ma jeriqx fil-port il-kbir. Intant fi stqarrija l-kumpanija Palumbo Malta Shipyards qalet li l-inċident seħħ waqt li kien qiegħed isir xi xogħol fuq ir-rig. Palumbo konfermat ukoll illi l-ħaddiema kollha ġew evakwati fil-waqt illi ħadd ma weġġa'. Il-pulizija għadha qed tinvestiga x'wassal għal dan l-inċident.